Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrien Delija għamel żjara fil-bini tal-Fondazzjoni Oasi, fondazzjoni li tajn persuni bi problema ta' droga u dipendenza fuq ix-xorb alkoholiku. Fi żjara tiegħu f'din il-fondazzjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu ċans jiltaqa' kemm mal-istaff u anke l-persuni li qed jingħataw it-trattament tad-dipendenza tagħhom. Fi żjara tiegħu Idrien Delija kellu l-opportunità li jifhem aħjar ix-xogħol li twettaq f'din il-fondazzjoni. Il-Fondazzjoni Oasi ma tilqax biss persuni ġejjin minn Għawdex bi problema ta' dipendenza ta' droga imma wkoll tilqa' Maltin. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrien Delija irringrazzja lil ħaddiema kollha tal-fondazzjoni tal-kontribut kbir li jagħtu fl-impenn tagħhom għal lil mill-politika u l-liġi dawn huma l-persuni li jittrattaw l-effetti reali ta' droga. Saħaq li droga hi sitwazzjoni li waslet għal pjaga mhux biss għal dawk milquta direttament imma anke l-familjari u l-qraba tagħhom. Il-Partit Nazzjonalista jappoġġja bisħieħ programmi ta' għajnuna lil dawn il-persuni biex dawn jerġgħu jirriabilitaw fis-soċjetà.